Ordni sovran ta' Malta ħabbar li miet il-Grammastru Fra Giacomo dalla Torre del Tempio di Sanguinetto. L-eminenza tiegħu kien it-tmenin Grammastru tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan ta' Ġerusalem li ilu mwaqqaf għal kważi 1000 sena. Fuq is-sit uffiċjali tal-ospedalieri tħabbret bdiegħa l-mowt tal-Grammastru li miet fl-età ta' 75 sena wara marda terminali li sar magħruf li għandu ftit ta' xhur ilu. Huwa miet f'Ruma ftit wara n-nofs il-lejl tal-erba'. Nhar il-Ħadd Fra Giacomo dalla Torre del Tempio di Sanguinetto kellu jalaq sentejn minn beda jmexxi l-ordni li għadu jagħmel xogħol fejjiedi mal-morda u dawk vulnerabbli. Fi frar li għadda l-Grammastru iltaqa' anke mal-President ta' Malta Giorgio Vella. F'Sant'Angelo spikkat il-bandiera tal-ordni li ttajret mezz'asta b'sinjal ta' rispett tal-mewt tal-Grammastru. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ordni Sovrana ta' Malta, il-Markeżino Daniel De Petri, testa ferrata, spiegalna l-umanità li kimmoni bija l-Grammastru dalla Torre del Tempio di Sanguinetto. Kien bniedem umli, bniedem qaddis, bniedem illi ddedika ruħu propju għall-Ordni ta' Malta. Sakemm issir elezzjoni il-kakkumandant fra Ruj Gonzalo Duvalle Peksojto de Villas Boas qed jassumi t-mexxija tal-ordni, iżda De Petri Testaferrata spiega triq il-qudiem biex issir l-elezzjoni li tista' tkun ftit komplessa minħabba l-imxija tal-coronavirus. Ġeneralment il-wogotenent għandu 3 xhur ċans biex isejjaħ il-kapitolo, il-council complete. Però f'dan il-każ naħseb li jista' jkun illi l-wogotenenza tista' testendi ruħha fil-fatt għandna preċedenti oħrajn fejn il-wogotenenza ġiet estiża u jiena nimmaġina illi jekk se jiġri f'dan il-każ ukoll meta jekk ilba min irid ikollna ċans illi dan il-COVID-19 jisparixxi u allura il-proċess ikompli kif suppost. Fittelli għall-għażla ta' Grammastru hemm ukoll Kavallier Malti fra John Edward Chrétien li anke għamel 5 snin parti mill-Kunsil tal-Ordni. Grammastru jinħatar biex imexxi l-Ordni Sovran ta' Malta għal ħajtu u l-elezzjoni ssir fost il-Kavallieri biex xi ħadd jidħol fit-tmexxija mill-Palazz Maġisterjali f'Ruma. L-Ordni wieġeb direttament lill-Papa u huwa meqjus bħala l-iżgħar stat sovran fid-dinja. Intant il-President ta' Malta Giorgio Vella, l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evaris Bartolo esprimgħu s-soba tagħhom għal-mewt tal-Grammastru tal-Ordni ta' San Ġwan.